Ġie ffirmat l-ewwel ftehim ta' esportazzjoni lejn iċ-Ċina ta' prodotti tas-sajd li jinqabdu fis-selvaġġ. Dan il-ftehim hu pass storiku għas-settur tas-sajd f'Malta u se joffri opportunitajiet ġodda u stabbiltà akbar għall-komunità tas-sajjieda Maltin waqt li jsaħħaħ il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fil-qasam tal-agrikoltura u s-sajd sostenibbli. L-iffirmar tal-ftehim sar waqt żjara uffiċjali tal-Ministru Anton Refolo fiċ-Ċina fejn iltaqa' mal-Ministru tal-Amministrazzjoni Ġenerali tad-Dwana Ċiniża, Mei Junsun. Il-Ministru qal li dan il-ftehim storiku se jiftaħ kapitlu ġdid b'aċċess dirett tal-wieħed mill-akbar u l-aktar swieq prominenti fid-dinja. Naturalment, dan il-ftehim se jiftaħ orizzonti kbar u enormi lis-sajjieda tagħna u juri wara kollox l-ewnet il-ħbiberija kbira li hemm bejn il-poplu Ċiniż u l-Gvern Malti. U t-tieni net ukoll juri t-tjubija tal-prodott Malti. Brabta ma' dan il-ftehim is-Segretarju Parlamentari Elisha Buġeja Said sostniet li wara diversi laqat mal-Ambaxxata Ċiniża, pajjiżna qed jagħmel pass ieħor kbir il quddiem fis-settur. Il-Ministeru qed jaħdem ukoll biex jespandi l-opportunitajiet ta' esportazzjoni ta' prodotti oħrajn ta' kwalità għolja, inklużi gambli ħomor, kunserva u żejt ta' żebbuġa.